ma jidillix li xi wieħed mill-13 membri fil-15 ta' Jannar ġejn eletti fil-Kunsill ġdid tal-Assoċjazzjoni tal-Għaqdiet mhux governattivi Għawċin qed jieħu vantaġġ politiku mill-sitwazzjoni u mill-pożizzjoni tiegħu li qed jokkupa llum. Naturalment li wieħed ikollu alleanza politika m'hemm xejn ħażin li ma nistennix jien u dan donnu qed tiġri għal liema skop ma nafx li l-medja li qed tagħti importanza fuq is-suġġett l-iktar għal ġimgħat sħaħ. Tikteb storja fuq l-istorja, tipprova ċappas nies bħali li qed naħlu nużaw il-ħintana ma' volontarjat, bla ħlas. U minflok niġu mejjuna, minflok ma niġu mbuttat l-qoddim, għalaw stejjer. Bla ma jkollhom id-diċenza, jisaqsuk il-veduta tiegħek. Jien fil-fatt din il-medja qed semmi inti provajt nagħmel kuntatt magħha, mhux għaliex avviċinawni huma. Tajtom l-informazzjoni li kemm bżonn, ikkurriġejt l-iżball li ġiebu, stajt għamilt libel. Ma din ħanċem biex wara kollox li tonfoq il-flus ma importanti għal kulħadd ħadd m'għandu flus ġaħli.